fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum il-Knisja qed tagħmel it-tifkira ta' Qaddis li jgħix madwar il-350 San Ġwan Griżostomu. Kien assis u ta' ħajtu għall-ascetika, jiġifieri għal-ħajja kontemplattiva. U kien għaref ħafna, tant li sejħulu Griżostomu li tfisser leħen tad-deb, tant kien jitkellem tajjeb u tant kien jgħallem il-Kattolċi biex jgħixu ħajja serja. U ta' dan it-talim tiegħu li kien jagħmel ġie iżallat kemm il-darba. Il-persekuzzjoni kienet kbira dak iż-żmien. U miet fl-13 ta' Settembru tal-404. Jiġifieri eta kważi żgħira. Nitolbuh biex aħna wkoll ikenna dik l-erf li nisimgħu fil-kelma tal-Alla. Ħejjin dawk li jgħixu skont ir-rida ta' Alla. U biex niċċelebraw kif ixraq din il-qudiesa narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra. Nistqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għaddit ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-amin u billi ħallejt birieti tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni lill-Anġu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija mulejjem. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Il-Qudiesa din nofruha għal Joseph Sultana. Nitolbu. U Alla, qawwa ta' min jittama fik. Intrid li l-Isqof San Ġwan Griżostomu ikun predikatur ta' fama kbira u f'ħajtu jgħaddi minn bosta tiġrib. Għamel li nimxu l-qudiem fuq it-talim tiegħu u bħalu nżommu sħiħ sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix fi salta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawl l-Apostlu lill-Kolossi. Ħuti, jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fittxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema, mhux dawk f'tal-art. Għax intom mittu, imma ħajjitkom immoħbija flimkien ma' Kristu f'Alla. Meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru flimkien miegħu fil-glorja. Mewtu ġo fikom dak kollu li hu tal-art. Żina, faħx, ġibdiet, xewqat ħżiena u reba li hi idolatrija. Minħabba dan tilħaq il-korla ta' Alla lil dawk li ma jobdux. Hekk intom kontu timxu wkoll meta kontu tgħixu fihom. Iżda issa intom ukoll ħallu kollox: korla, passjoni, ħażen, da u l-kliem mhux xieraq warbuh minn fomkom. Tikdbux lil xulxin. Intom li nżajtu l-bniedem il-qadin bl-emil kollu tiegħu u lbistu l-bniedem il-ġdid li jiġġedded dejjem skont iġbija ta' min ħalqu u jikber fl-erf. Fih ma hemmx Griek jew Ludi, ċirkonċiż jew mhux, barbaru jew skita, il-sil jew ħieles, iżda Kristu f'kollox u f'kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Rodda ħajr lill-Alla.
twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Kull jum irrid imbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej ta' min infaħru bil-bosta bla tarf il-kobor tiegħu. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Kull ma għamilt irodlok ħajr, mulej. Iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-seb tas-saltna tiegħek ixandru fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Biex jarfu l-bliedem il-qawwa tiegħek u s-sebħ u l-ġmil tas-saltna tiegħek. Saltnatek isaltna żmijiet kollha minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Inqumu bil-wif għal kelma tal-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Ifirħu u waqbżu bil-ferħ, jgħid il-mulej, għax araw laskom kbir ikun fis-sema. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn id-dixxipli tiegħu u qal: ħejjin intom il-foqra għax tagħkom hija s-saltna tal-Alla. Ħejjin intom li għalissa bil-ġuħ għax tkunu imxebbejn. Ħejjin intom li għalissa tibku għax titennew. Ħejjin intom meta minħabba bin il-bniedem in-nies jibgħodukom, jaqtawlkom għal-mewt, jajrukom u iwarbu isimkom bħalli kieku kienet xi ħaġa ħażina. Dakinhar li jiġġielkom hekk ifirħu u waqbdu bil-ferħ għax araw ħlaskom kbir u jkun fis-sema. L-istess għamlu missirijiethom lill-profeti. Imma ħażin għalikom intom onja għax il-farax tagħkom ħadtuh. Ħażin għalikom intom li għalissa mxebbejn għax tkunu bil-ġuħ. Ħażin għalikom intom li għalissa titku għax tenew u tibku. Ħażin għalikom meta kulħadd isemmikom bil-ġid għax l-istess għamlu missirijiethom lill-profeti folos. Il-kelma tal-mulej. Smajna ħejjin intom. Huwa ġust li kull bniedem ifittex lejna is-serenità, il-mistrieħ, il-ferħ. Imma mhux kulħadd isib it-triq tajba biex isib din il-feliċità, din is-serenità. Għalax hawn min jaħseb illi il-ħajja sabiħa għax tidroga lilek innifsek. Hawn min jaħseb illi is-serenità hija fir-reba tal-flus. U nistgħu nagħmlu litanija sħiħa ta' dawn l-affarijiet. Imma mbagħad l-istorja tgħidilna illi huma valuri mingħajr futur, valuri firħa. U l-iskrittura ssermilhom dan l-affarijiet bħala frua tal-fruwat. Mentri l-liturġija tal-lum tal-kelma, jiġifieri il-qari, hija timdawwar proprju b'din il-feliċità. Min irid ikun ħini, irid jaħseb fl-affarijiet tas-sama għalilna San Pawl. U mbagħad għamlilna elenku ieħor ta' xiex jistqitellifilna din il-għena. Ir-reba, il-mibeda, il-pjaċiri u l-bqija. Dak kollu li hu tal-art. Għax jekk il-valuri tal-art, il-valuri umani ma jkunux imdawlin bil-laqal tal-kelma tal-Alla, jitilfu is-sens tagħhom. U
l-Evanġelista San Luqa jippreżentanna il-Beatitudini 4 ħenjin u 4 oħra ħażin għalikom. X'rid tgħidilna b'dan? L-għażla fidejna. Il-mulej Ġesu permezz tal-Knisja, permezz tal-kelma tiegħu jgħidilna fejn ilena vera. Jekk aħna nemmnu fiha, jekk aħna għandna tama fiha. U jekk nażlu dawn il-valuri, allura ħenjin aħna. Għalhekk eżiż bih. Il-qudiesa ta' kuljum għalina hija għażla. Niġu l-Knisja, nisimgħu l-kelma tal-Alla, nitqarblu għax naħsbu, mhux għax naħsbu biss, imma għax nemmnu illi f'dawn l-affarijiet tas-sema hemm verament ilena, hemm mis-serenità. U għalhekk għandna bżonn nopprofittaw dejjem minn dan il-moment qawwi. Ġesu jurina dak l-għaqal li suppost ikollna. Aħna li jirxu xtajna ma' Kristu għalinna San Pawlo fl-ewwel qari mela nfittxu l-affarijiet tas-sema. U l-affarijiet tas-sema huma dik li mħabba lejn dak kollu li tajjeb, lejn dak kollu li huwa sewwa, lejn dak kollu li huwa qaddis. Din hija triq ta' lejna li l-mulej qed jipproponina. Allura nitolbu wkoll illum bl-interċessjoni ta' San Griżostomu, għaref kbir, kien jitkellem tajjeb ħafna, u bl-interċessjoni ta' Omna Marija biex insibu l-għaqal fil-kelma tal-Alla li l-Knisja xxandrilna f'isem il-mulej. Alla il-Missier jaf x'inhuma l-bżonnijiet ta' din il-komunità miġbura dan is-santwarju. Nitolbu bil-fiduċja fil-waqt li ngħidulu birek il-poplu tiegħek mulej. U Alla li tbirek lil dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa. Għati għawwa u tama lil knejjes miġburin f'ismek nitolbu. U Alla li tbirek li min qiegħed jaħdem biex itaffi l-ġuħ u l-faqar mid-dinja, għamel li id-dawl tal-Vanġelu jiddi ma' kull imkien lil bnedmin tarida tajba nitolbu. U Alla li tbirek lil dawk li qed jixxuttaw id-dmuħ ta' minnu mnikket, għallimna nġorru d-batija ta' xulxin biex mas-salib ta' Kristu ingawdu is-seb tal-qawmien nitolbu. U Alla li tbirek lil min jilqa l-kelma tiegħek u jagħmilha għejn lil kull wieħed waħda minna sabiex bl-Ewkaristija ta' kuljum narfu l-vokazzjoni tagħna u t-triq li twassal għal-lejna tiegħek nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Preghiamo perché la sapienza della parola di Dio sia per noi motivo di serenità e di pace nel cuore, perché nella nostra comunità cristiana viviamo questi valori della parola di Dio che sono le cose di lassù, come ci ha raccomandato San Paolo. Nitolbu, preghiamo. Il-res ukoll it-tal personali tagħna. U Alla, il-res qudiemek dawn it-talbiet tagħna imqalli mill-Ispirtu li għajjat qalbna mis-ser u nitolbuk tismana bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tjubita jtajtna dal il-ħobs da din nofrulek, frott tal-artu xor bnidem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil
il-misteru ta' dal-ilma u l-imbit li jieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-jubitek tajdna dal-imbit li nofrulek, frott ta' dilja u xogħol il-bidem li minnu Israelina, ix-xorb tar-ruħ. Itolbuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lil Alla l-Mister li jista' kollox. Ikun joġbok mulej is-sakrifiċċju li aħna minn qalbna sejrin nofrulek fit-tifkira ta' San Ġwan Griżostomu biex fuq it-twissijiet tiegħu ninaqdu fit-tifħir tiegħek u nofrulek lilna nfusna kollna kemm aħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l fuq niżukħal lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xira ta' sew mulej li ta' sew xira l-durek ħajr u jolluk nollu leħinna lejn il-qawwa ta' ejek. Imma għalin minn nifs tal-Ispirtu ir-raj qaddis San Ġwan Griżostomu wassal lil-ġnus il-bxara tal-Vanġelu u s-sagramenti tas-salvazzjoni. Għal dejn is-sinjal ta' tjiba tiegħek moqdin fl-ħanwijiet mal-anġu l-qaddisin intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla għejda qaddis u li Alla tal-eżerċiti smawet u l-arzu mlija bil-glorja tiegħek. Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-raj ħibati ħal-ħobs, rat il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi dal-patti ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' d-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mettijek mulej. Għalek aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tal-salvazzjoni. U rodurek ħajra xoġbok tilana għawnu dimek biex naduk. Mitċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisew wieħed li jenna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu qaddis kollu tiegħek. Ftakar għaddej tiegħek Joseph Sultana li jogħġbok issa jaħlu għal għandek minn dinja. Ftakar f'ħutna benefatturi tagħna li raqdu bit-tama tal-awmin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għatilina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġim qadshom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġwan Griżostomu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk
Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Fidi u b'tama nitolbu kif għallimna Ġesu. Missierna li jinti bismawek, jitqaddes ismek, tiġi salnatek, ikun li trid kif is-sema jida fl-art. Ħobżna da kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħannir fid-ġrib iżda rizna mid-deni. Eħrisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u rinatijek il-paċi fi żminna, biex nkunu ħirsa dejjem mid-dub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu b'dan il-kalċi li ser li tqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li naħħi d-dubet ta' dinja. ħajdin aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristi ħarisna l-ħajja ta' dejjem. If to our
Grazzi, Signor Allah, gloria al Mister Libenu l-Spiritu Santu. Nitolbuk mulej biex is-sagrament imqaddes li bih tqarbilna fit-tifkira ta' San Ġwan Griżostomu iwettaqna dejjem iżjed fil-imħabba u jżommna fidili fl-istqarrija tal-verità tiegħek bi Kristu Sidna. Qabel ma nieħdu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba flimkien il-Madonna ta' Vinu skont l-intenzjoni ta' kull wieħed waħda minnha. Jekk nitolbu l-Marija u twassalna Ġesu, allura ħejjin aħna. Ngħidu flimkien. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, immirkejn fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftej Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itloba lina metin issa fis-sija tal-mewt tal-Amen. U Marija li tħalt fid-dinja mingħajr seba' il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.